F'intervent li għamel waqt il-programm Paper Scan fuq One il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tkellem dwar kif l-iskema tal-first time buyers għenet ħafna persuni jidħlu fis-suq tal-proprjetà u jsiru sidin ta' djarhom, filwaqt li spjega kif se jaħdmu l-estensjonijiet li se jidħlu fis-seħħ f'dan ir-rigward. Huwa semma kif kienu avviċinaw koppja li kienu f'relazzjoni u xtraw appartament flimkien fejn kienu benefikaw mill-iskemi tal-first time buyers. Għalulu wkoll li jekk kif ir-relazzjoni falliet u huma kienu għadhom kemm irċivew biss l-ewwel pagament ta' €1,000, dawn kienu se jitilfu l-kumplament minn din l-iskema. Hawnhekk il-Prim Ministru ħabbar ukoll li utom kelma li kien se jindirizza din ir-realtà. U bekk meta jerġgħu jiġu biex jixtru t-tieni appartament wara li jbijaw l-ewwel appartament u ma jikkwalifikaw biex jieħdu l-bqija tal-għotja minn dik totali ta' €10,000 li ma jkunux ħadu mill-ewwel appartament. Dan sabiex tkompli tissaħħaħ l-għajnuna għall-familji u l-middle class. Umbat se jerġgħu jixtru dan it-tieni appartament wara li jkunu bijaw l-ewwel proprjetà tagħhom f'din iċ-ċirkostanza l għadni kif spjegajt, jikkwalifikaw biex jieħdu il-bqija tal-10,000 illi ma jkunux ħadu fil-każ tax-xiri tal-ewwel appartament. Dr. Abela tkellem ukoll kif se tkun qed tiġi estiża miżura mill-manifest elettorali int Malta fir-rigward ta' persuni b'diżabilità. Dan kif dak li ġie propost jiġifieri li tirdoppja l-għotja ta' first time buyers għal persuni b'diżabilità severa se jiġi estiż għal persuni li jkollhom il-Karta tad-Diżabilità tal-Unjoni Ewropea. Se tkun qed taħdem mod differenti. Tgħid li mhux se tkunu qegħdin tagħmluha kollha, anzi bil-kontra, se nkunu qed nagħmlu iżjed minn dak illi wedna. Għaliex fil-waqt li fil-manifest konnedna li din lotja rduppjata ta' €20,000 għax-xiri tal-ewwel dar, tal-ewwel proprjetà, kun għal dak il-persuni li għandhom b'diżabilità severa, issa din lotja rduppjata ser inkunu qegħdin niftħuha għal dak il-first time buyers li għandhom fidejhom li hu disability card. Jiġifieri se nkunu qegħdin nwessawha ferm u ferm iktar inġibu ħafna u ħafna iżjed persuni illi jkunu eligibbli għaliha u hekk b'mod reali, b'mod tangibbli ser inkunu qegħdin ngħinu biex l-awtonomija ta' dan il-persuni inkomplu insaħħuha. Huwa semma wkoll il-proposta li jekk familja tbieħ l-ewwel appartament tagħha li tkun ibbenefikat mill-iskema tal-first time buyer salih biex tixtri dar akbar, din terġa' tikkwalifika mill-ġdid għall-iskema tal-first time buyers. Intant waqt din l-istess intervista tal-Prim Ministru laqa l-aħbar ta' ċertifikat pożittiv ieħor għall-ekonomija ta' pajjiżna, dak ta' A+, u qal ukoll li permezz tal-ekonomija tkompli tissaħħaħ il-kwalità tal-ħajja. Brabta mal-budget 50 tal-ġimgħa oħra, Dr. Abela qal li dan se jkun iffukat fuq l-implementazzjoni tal-manifest elettorali u l-Viżjoni Malta 2050.